Ġie mniedi pjan nazzjonali ambizzjuż ta' 9 snin li se jkompli jsaħħaħ u jimmodernizza s-sistema ta' distribuzzjoni tal-elettriku f'Malta u Għawdex bilan li tiżdied ir-reżiljenza, il-flessibilità u s-sigurtà tal-grid nazzjonali quddiem id-domanda dejjem tikber għall-enerġija. Il-pjan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis filgħodu mill-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli u ċ-Chairman Eżekuttiv tal-Enemalta l-Inġinier Ryan Fava fejn ġiet ippreżentata l-istrateġija fit-tul li se tkun qed tigwida investiment sostanzjali fl-infrastruttura nazzjonali. L-Enemalta ħabbret ukoll branding ġdid li jenfasizza r-rwol tagħha bħala fornitur ta' servizz essenzjali u l-importanza tal-enerġija fil-ħajja ta' kuljum tal-familji u n-negozji. Il-pjan il-ġdid se jinkludi bini ta' 12 ċentru ieħor ta' distribuzzjoni, link ġdida ta' 132 kV bejn Malta u Għawdex kif ukoll proġetti speċifiċi immirati għal Gżira u Ċija. Dawn interventi huma maħsubin biex iħejju sistema għad kabir ekonomiku u żieda fid-domanda fis-snin li ġejjin. Il-Ministru Dalli saħqet li dan il-pjan jifforma parti minn viżjoni usa tal-Gvern li qed jaħseb fit-tul u jaġixxi b'mod konkret. Sostniet li l-pjan beda jitwettaq b'tisħiħ tal-investimenti u x-xogħol wara s-sajf tal-2023. Tlaqna u għetta kemm il-darba mis-sena 2023, is-sajf ta' sena 2023 kien sajf diffiċli ħafna fejn hemmhekk kelli għażla jew naqta' qalbi jew ngħid isma' rrid inxammar il-kmiem ejja naħdmu. Mort għat-tieni għażla li nxammar il-kmiem ejja naħdmu għaliex sibt tim min-naħa tal-Enemalta b'ħaddiema li kienu kommessi lil dan il-pajjiż intuħ sistema reżiljenti fejn tidħol is-sistema tal-elettriku f'pajjiżna. Allura analizzajna wkoll x'inhuma l-ħtiġijiet u kif nistgħu nilħquhom f'dawn id-9 snin. Fl-aħħar sentejn biss ġew investiti 90 miljun euro fit-tisħiħ tas-sistema tad-distribuzzjoni. Filwaqt li 40 miljun euro oħra ġew allokati għaċ-ċentri ġodda ta' distribuzzjoni li mistennija jitlestew sa nofs din is-sena. Dr. Dalli tenniet li fl-istess waqt il-familji u n-negozji komplew igawdu minn kontijiet tal-enerġija stabbli għal kollox kontra ta' dak li ġara f'ħafna pajjiżi oħrajn. Min-naħa tiegħu l-Inġinier Ryan Fava spjega li permezz ta' programm ta' tisħiħ imwettaq fażijiet l-Enemalta diġà għamlet passi sinifikanti biex ittejjeb l-affittibilità tan-netwerk elettriku f'Malta u Għawdex. U qal li dan il-pjan ta' 9 snin se jkompli jsaħħaħ is-Sistema Nazzjonali tad-Distribuzzjoni u jħejja għall-isfidi tal-futur, filwaqt li l-branding il-ġdid jirrifletti d-direzzjoni strateġika tal-kumpanija lejn infrastruttura moderna, reżiljenti u sostenibbli. Llum qed niskattaw pjan fit-tul għal 9 snin fejn ħankunu qed nagħmlu mal-10 ċentri ta' distribuzzjoni ġodda ġewwa Malta. L-ewwel wieħed nista' ngħid illi ħajkun qiegħed viċin ħafna l-airport biex inniżlu l-132 kV lejn is-South ta' Malta minħabba l-elettrifikazzjoni wkoll kemm tal-vapuri tal-Malta Freeport Terminals kif ukoll għall-elettrifikazzjoni wkoll tal-ajruplani. Apparti hekk imbagħad lejn Għawdex ukoll illum il-ġurnata qed nitilgħu b'cables ta' 33 kV irridu nsaħħu il-voltaġġ ġewwa Għawdex. Ix-xogħol fuq il-grid diġà qed jagħti riżultati konkreti. Fil-fatt ħabbar li l-ewwel fażi waslet għat tlestija ta' 83 km ta' cables ġodda ta' voltaġġ medju u titjib fin-netwerks ta' voltaġġ baxx bit-tnaqqis sinifikanti fil-ħinijiet tal-qtuħ. Fit-tieni fażi tqedu 63 km oħra ta' cables taħt l-art, b'enfasi fuq it-tisħiħ fil-kapaċità u r-reżiljenza f'diversi lokalitajiet.